Il-Union Maltija tal-Għalliema qed titlob lill-Gvern biex jibda investigazzjoni biex isir magħruf kif il-figuri finanzjarji dwar il-ftehim kollettiv għall-Għalliema ġew żvelati lill-midja kontra dak maqbul. Waqt konferenza tal-aħbarijiet deskritta bħala turija ta' għaqda bejn il-membri, il-President tal-MUT Marco Bonici qal li l-Gvern baqa' jinsisti li ma tkunx li tippubblika ċifri u kien għalhekk li l-ftehim ġie ppubblikat b'6 paġni nieqsa. Unprintajna hekk minħabba direttiva li kellna minnaħa tal-Gvern. Il-Gvern kienet jinsisti li l-financials ma nipprintjawx. Sal-aħħar ħin, l-aħħar minuta meta qed nipprintjaw, għadna kuntatt mal-Gvern, ejja nipprintjaw il-financials, konna nafu diġà l-informazzjoni da toħroġ, u l-Gvern qed jgħidilna li tipprintjawx il-financials miegħu. Dik kienet ir-raġuni. Ġifieri aħna għalhekk anke aħna tajna l-persentaġġi u ma tajniex il-figuri, għax matul dal-proċess kollu l-Gvern ma rridx li aħna noħorġu l-ebda figura netta kif kienet. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet Bonici ddikjara li l-MUT tinsab f'din is-sitwazzjoni fejn issa se tinħoloq union ġdida taħt il-kappa tal-UHM kawżata din il-kondizzjoni imposta fuq l-MUT. Aħna ntolbu investigazzjoni għax aħna ovvjament imxejna mad-direttiva kif tajna l-Gvern. Id-dokument li ħareġ li kemm mhux id-dokument li għandna aħna dokument huwa affermat, nafu eżattament li ma il-paġni ovvjament kif huma, u d-dokument huwa dak li għandu l-Gvern. Aħna bħalma id-dokument tagħna ħareġ għal pubbliku li jiena ngħid li fl-era diġitali llum laqqas tista' tistenna li dan ma joħroġ dat tip ta' dokumenti, però b'dak il-mod. Lew ħaġa jinvestiga għalfejn aħna mxejna mad-direttiva u ħadd ieħor ma mexix. U t-tieni ħaġa, kull dokument għandu jkun ippubblikat bl-istess mod. Bonici stqar li fl-opinjoni tiegħu il-Gvern sforza lill-MUT biex ma toħroġx ċifri imma taħdem bil-persentaġġ biex il-Gvern ma jsibx problemi meta jinnegozja ftehim ieħor għal professjonisti oħra. Il-ftehim kollettiv għall-edukaturi wassal għal żidiet fil-pagi imma wkoll Work Resources Fund u allowances oħra, introduzzjoni ta' allowance għal supply u fir-resource centers u learning centers u allowance għal min huwa shared fiktar minn skola waħda, żieda fl-special leave u l-possibilità li dan jittieħed mal-vakanzi. Żdied ukoll in-numru ta' vakanzi, it-taħriġ kollu se jsir fil-ħin tax-xogħol, saret reviżjoni tan-numru ta' studenti fil-klassi, ġie stabbilit limitu tan-numru ta' skemi ta' tagħlim li jista' jkollu għalliem u issem ratio aħjar ta' supervizjoni. L-MUT ċaħdet li se jitwalu l-ħinijiet tal-iskola li xi gradi se jintalbu jirrapportaw għax-xogħol fis-sajf jew li se jitkeċċew xi LSAs u li mhux se jitħallew jagħmlu supervizjoni fil-break. Meta kien qed jitkellem dwar 3 riżenji mill-Kunsill tal-MUT, Marco Bonici allega li dawn kienu qed joħorġu dettalji tal-laqgħat tal-Kunsill. Żvela wkoll li waħda minnhom qed tiġi investigata mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni wara li naqset milli tagħti numru ta' lezzjonijiet bi skuża li kienet qed tagħmel xi xogħol għall-MUT.